L-Awditur Ġenerali konkluda li l-proċess tal-loti tal-kuntratt tal-Power Station tal-gas lill-Konsorzju Electrogas kien ġust u trasparenti. Dan joħroġ minn rapport ta' investigazzjoni li ntalbet f'Lulju ta' 3 snin ilu mill-Oppożizzjoni. Fir-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali jagħmilha ċara għal bosta drabi li l-proċess kompetittiv kien strutturat tajjeb ħafna u li joffra bażi soda għal proċess ġust u trasparenti. L-Awditur jinnota wkoll li għall-ewwel darba il-kuntratti kienu offruti lill-offerenti kollha minn qabel bħala parti mid-dokument tat-tender. L-Uffiċċju tal-Awditur qal ukoll li l-kriterji tal-evalwazzjoni kienu b'saħħithom, ċari, ġusti u oġġettivi u li kontribwew għal trasparenza ferm akbar matul il-proċess kollu. Fl-analiżi tiegħu tal-kuntratt, l-NAO semma wkoll kif evalwa fid-dettall il-mudell finanzjarju applikat fl-istadju tal-evalwazzjoni finanzjarja tal-offerti li ġew sottomessi u konferma r-reqqa li mxew biha l-kumitati tal-evalwazzjoni. Fil-fatt l-Awditur ikkonkluda li ma rriżultawx allegazzjonijiet ta' konflitt ta' interess f'bordijiet tal-għażla. Fir-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali jirrimarka dwar nuqqasijiet amministrattivi fl-evalwazzjoni u ta' natura suġġettiva, iżda jagħmilha ċara għal darba darbtejn li dan ma kien ikollu l-ebda effett materjali fuq l-għażla finali tal-Konsorzju tal-Electrogas. Ir-rapport tal-Awditur jagħmilha ċara wkoll li l-esklużjoni tal-offerent Yildirim kienet waħda ġustifikata. L-Awditur ikkonferma li bl-interconnector biss pajjiżna ikun qed jirriskja. Fl-istess waqt xejjen ukoll allegazzjonijiet dwar ftehim qabel l-elezzjoni tal-2013. L-investigazzjoni tal-Awditur Ġenerali issegwi proċess rigorus ħafna mill-Kummissjoni Ewropea li warbet kull dubju li seta' kien hemm fuq il-proġett u tat ċertezza legali li l-affarijiet saru skont ir-regoli tal-Unjoni Ewropea dwar l-għajnuna mill-Istat. Fis-stqarrija il-Gvern laqab sodisfazzjoni l-pubblikazzjoni tar-rapport tal-Awditur Ġenerali li stqar li ġab fix-xejn l-allegazzjonijiet li saru matul dawn l-aħħar snin mill-Oppożizzjoni dwar il-proċess tal-għażla. Fil-fatt, ir-rapport tal-Awditur ikkonferma dak li qal il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Maros Šefčovič meta ddeskriva dan il-proġett bħala xempju ta' best practice ta' kif għandhom isiru proġetti simili. Dan kif ikkonfermat mill-Kummissjoni Ewropea wkoll f'eżami estensiv li għamlet fuq dan il-proġett u l-proġessi relatati miegħu, inkluż il-kuntratti kollha u l-proċess kompetittiv. Dwar l-evalwazzjoni tal-Awditur Ġenerali fuq il-prezzijiet tal-interconnector u tal-Electrogas f'perjodu partikolari, il-Gvern qal li dan ma jorix l-istampa reali għaliex dak iż-żmien il-Power Station tal-gas kienet għadha mhux qed taħdem fil-kapaċità u fl-effiċjenza kollha tagħha. Il-Gvern sostna li dan il-proġett biddel u trasforma l-pajjiż ekonomikament u li permezz tiegħu il-Gvern talura 80 miljun euro fil-but tal-poplu Malti Wawċi fis-sena permezz ta' roħs fil-kontijiet tad-dawl. Sostna li b'dan il-proġett Malta waqfet tuża l-aktar żejt li jniġġes għall-ġenerazzjoni tal-elettriku u jingħalqu darba għal dejjem l-aktar impjanti antiki.